Il-ħamis 28 ta' Lulju ħarġet l-aħbar li l-Power Station tal-Marsa se jkollha tibqa' topera minkejja li għaddew is-sigħat permessi mill-Unjoni Ewropea. Biex tiddefendi ruħha Lena Malta ħarġet stqarrija biex tgħid li l-Power Station tal-Marsa tista' tnaqqas l-operat tagħha biss meta titlesta l-Power Station il-ġdida f'Dellimara li qed tinbena bħalissa. B'ton partiġan il-korporazzjoni qalet li huwa t-tort tal-Partit Laburista li l-estensjoni f'Dellimara għadha ma tlestitx. Mitluba tagħti spjegazzjoni f'aktar dettall bl-azzjonijiet il-Partit Laburista wassal għad-dewmien, il-Korporazzjoni Ene Malta ma rridx twieġeb. F'risposta xotta l-email mibgħuta minn One News, Ene Malta qalet li m'għandha xejn xi żżid fuq dak li diġà komunikat fl-istqarrija. L-akkuża li x-xogħol waqa' lura minħabba l-oġġezzjonijiet tal-Partit Laburista waqt il-fażi ta' ġudikazzjoni ma treġġix. L-Oppożizzjoni bdiet titkellem dwar il-proġett wara li l-kuntratt tal-estensjoni tal-Power Station kien diġà ingħata lill-BWSC u wara li l-Gvern iffirma l-kuntratt fis-27 ta' Mejju tal-2009 mingħajr ma stiden lill-mezzi tax-xandiere. L-akkuża li x-xogħol waqa' lura minħabba l-oġġezzjonijiet li saru waqt l-implementazzjoni lanqas ma treġġi. Ix-xogħol fuq il-Power Station ta' Dellimara baqa' għaddej anke meta t-tender li ngħata lill-BWSC kien qed jiġi investigat mill-Uffiċċju tal-Awditur Ġenerali, mill-Kummissjoni Ewropea u mill-Kumitat dwar il-Kontijiet Pubbliċi fil-Parlament. Fir-realtà l-proġett tal-Power Station tal-BWSC waqa' lura għaliex il-Gvern dam 33 xahar biex ibiddel il-liġi dwar l-emissjonijiet u 15-il xahar ieħor biex jiġi aġġudikat il-kuntratt.